Ninsabu inkwetati għaliex fis-sitwazzjoni ta' kriżi preżenti jkun hemm aktar nisa fil-frontline minħabba li huma l-aktar predominanti fost il-care workers u l-infermiera. Hekk sostniet il-President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa Mary Gerti fejn fis-qarrija spjegat li filwaqt li Malta spiċċat ħabbat wiċċa ma' għadu inviżibbli bħal-bqija tad-dinja post ħaddiema spiċċaw jaħdmu permezz ta' teleworking mid-dar iżda min jaħdem fl-isptarijiet impossibbli illi jagħmel dan. Il-President ta' dan il-Kunsill sostniet li n-nisa f'pajjiżna qed jirrispondu għal din il-kriżi b'saħħa, umanità u mħabba. Bil-maġġoranza jinsabu fuq il-frontline jgħinuna ħalli noħorġu minn din il-pandemija. Apparti minn hekk, il-Kunsill tan-nisa spjega li s-sitwazzjoni li pajjiżna spiċċa fiha imponiet fuq il-maġġoranza tan-nisa sabiex flimkien mal-irġiel tagħhom jgħinu lil uliedhom fl-edukazzjoni wara illi jingħalqu l-iskejjel. Impenn li qed isir bl-għajnuna tal-għalliem anfushom illi baqgħu f'kuntatt mal-istudenti. Mary Gerti saħqet li huwa wkoll ta' tħassib il-fatt li n-nisa li qed jistennew tarbija għandhom il-biża' li jiġri xi ħaġa lit-tarbija tagħhom jew inkella li jkollhom xi membru tal-familja ma jiflaħx u b'hekk ma jkollhomx il-possibilità li jakkumpanjawhom u joqogħdu biswithom fl-aktar mument illi ilhom jistennew. Sansitra f'ċertu okkażjonijiet lanqas il-ġenituri tagħhom ma jkunu jistgħu iżommulhom kumpanija f'dawn iċ-ċirkostanzi illi ninsabu fihom minħabba illi jkollhom il fuq minn 65 sena. Gerti spjegat li bosta nisa li qed jistennew illi jweldu jinsabu f'ansjetà kbira flimkien mal-missirijiet għaliex il-partner tal-hom ma jistax jidħol fis-sala ħdejn il-mara għajr għat-tieni stadju tal-ħlas. Dan qed iwassal sabiex il-missirijiet iħossuhom imċaħda minn din l-esperjenza unika. Għaldaqstant il-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa qed jappella lill-awtoritajiet sabiex jittieħdu l-miżuri neċessarji ħalli il-missier ikun parti minn din l-esperjenza anke minħabba l-fatt li skont huma huwa essenzjali illi mara jkollha l-persuna li tafda f'dak il-mument tant delikat. Il-Kunsill tan-Nisa qal li bosta qed isegwu l-pariri u direttivi maħruġa mis-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika u mhux qed joħorġu. Madankollu oħrajn qed iħabtu wiċċhom ma' problemi ta' saħħa mentali minħabba li sa ċertu punt jinsabu maqfula fi djarhom stess. Fl-istqarrija tiegħu il-Kunsill tan-Nisa sellem ix-xogħol imprezzabbli li qed jagħmlu t-tobba u wiebel, infermiera, carers u ħaddiema oħra f'dawn il-ġimgħat li pajjiżna spiċċa jissielet mal-pandemija.